Id-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja waslet għal diversi reazzjonijiet. Fost l-oħrajn laqda BirdLife Malta f'konferenza tal-aħbarijiet appellat lil gvern biex isegwi d-deċiżjoni u jaġixxi skont dak mitlub lilu mill-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja. Laqda qalet li ilha tiġbed l-attenzjoni tal-gvern li d-deroga mogħtija mill-Unjoni Ewropea ma setax tiġi applikata fost l-oħrajn b'nuqqas ta' supervizjoni kif suppost mill-awtoritajiet lokali. Dan issa kien ikkonfermat ukoll mill-qorti fid-deċiżjoni tagħha. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-uffiċjali tal-Aqda, BirdLife Malta qalet li din rebħa natura filwaqt li appellat biex l-ambjent naturali jingħata priorità. Minnaħa l-oħra il-lobby ta' min jispara għandu jieqaf jimponi fuq il-politiċi. Minnaħa tagħha l-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti l-FKNK sejħed din id-deċiżjoni inġusta, diskriminatorja u preġudikata. Fl-istess waqt qalet li se tkun qed taħdem biex in-nuqqasijiet imsemmija fid-deċiżjoni jiġu rranġati bit-tama li tkun applikata deroga korretta fil-futur. L-FKNK qalet li se tkun qed tgħin lill-awtoritajiet biex jiddiskutu minnu fih mal-Kummissjoni Ewropea ħalli meta terġa' tapplika d-deroga f'Ottubru li ġej pajjiżna jkun konformi u bekk ikunu evitati kawżi, spejjeż u ħela ta' ħin għal kulħadd. Fis-qarrija l-Federazzjoni ma eskludiex azzjonijiet futuri biex fi klima tissalvagwardja l-insib tal-asafar tal-għana b'rispett lejn id-diversità tal-kulturi. Minnaħa tiegħu il-Gvern permezz tas-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri baqa' ma jeskludix li jerġa' japplika l deroga oħra dwar l-insib. Dan minkejja li rikonoxxa li d-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja mhijiex appellabbli. U minkejja li l-Qorti Ewropea waslet għal konklużjonijiet tagħha minħabba nuqqasijiet u negliġenzi minnaħa tal-Gvern, is-Segretarju Parlamentari saħaq li l-Gvern m'għamel xejn illegali iżda kellu kull dritt juża d-deroga. B'kuntrarju l-Alternattiva Demokratika qalet li d-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja tikkonferma l-mod kif il-Gvern daħaq bin-Nassaba. U laqda kebż li timmonitorja il-passa tal-asafar innotat kif is-sentenza tal-Qorti Ewropea turi li l-pjan tal-Gvern Laburista għall-insib kien illegali peress li fl-applikazzjoni tad-deroga wettaq ħafna irregolaritajiet biksur tar-regoli. Il-President tal-Kebż Heinz Schwarz laqab b'sodisfazzjon din id-deċiżjoni għax qal li fl-aħħar l-istituzzjonijiet Ewropej urew snierhom mal-pjan tal-Gvern. Laqda qalet li qed tissaħħaħ ir-riżorsi tagħha biex tara li waqt il-passa ta' Ottubru u Novembru ma jsirux illegalitajiet minn pajjiżna.